Jonathan Ferris mistenni jiġi akkużat li għamel dikjarazzjonijiet foloz dwar l-allegazzjonijiet Egrant waqt li kien taħt ġurament. Fl-inkjesta Egrant, Ferris, ex-spettur tal-Pulizija u ex-manager ġewwa l-Financial Intelligence and Analysis Unit, kien qal li huwa identifika depositu ta' $600,000 mill-Ażerbajġan għall-kumpanija ta' persuna qrib Michelle Muscat. It-Times qalet li analiżi forenzika li saret brabta mal-inkjesta ma sabet l-ebda traċċi tat-tranżizzjoni ta' flus minn bint il-President tal-Ażerbajġan għall-ditta tal-ħwejjeġ Amerikana. Ferris ġie mistoqsi dwar din l-allegazzjoni mill-Pulizija f'Awwissu ta' sentejn ilu war li tlestew il-konklużjonijiet tal-inkjesta Egrant minn dak iż-żmien il-Maġistrat Aaron Buġeja. F'Settembru li għadda Ferris tilef kawża fil-qorti kontra l-Gvern għax dakinhar kien allega li huwa ma natax il-protezzjoni ta' whistleblower minħabba motivazzjoni politika, xi ħaġa li l-primawla ċivili preseduta mill-imħallef Grazzjo Merċiqa ma laqgħetx it-talba. Ferris kien ordnat li jħallas ukoll l-ispejjeż kollha relatati mal-kawża. Brabta ma' allegazzjonijiet tiegħu Ferris ġie wkoll majjad biex jixed quddiem il-Maġistrat ġew MIFSUD. U sa' issa għadu mhux magħruf jekk inħarġux akkużi oħra fil-konfront ta' Jonathan Ferris. L-inkjesta Egrant kienet ġiet skattata mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat wara kienu ġew ippubblikati kitbiet minn Dafni Karwana Galizja. L-inkjesta tal-imħallef Buġeja dakinhar maġistrat kienet ikkonkludit ċar u tont li ma kienu jeżistu l-ebda rabtiet bejn il-kumpanija Egrant u l-familja u qraba tal-eks Prim Ministru. Fl-inkjesta tiegħu, Buġeja kien qal ukoll li apparti Ferris ir-Russa Marija Efimova għandhom jiġu investigati bi sperġur. Madankollu fil-waqt li Jonathan Ferris jinsab f'pajjiżna, Marija Efimova tinsab maħruba. Efimova kienet talbet ukoll għal protezzjoni ta' whistleblower u kienet saħansitra ġabret flus mingħand il-pubbliku permezz ta' crowdfunding, bilan li tipprova tivverifika d-dokumenti li kienet ippreżentat fl-inkjesta. Dakinhar Efimova kienet saħansitra sabet kien minn David Kaza li kien ħadem qatih sabiex il-Griegi ma jilqgħux it-talba tal-awtoritajiet Maltin u bekk ma tintbaġġ lejn Malta.